Fil-waqt li huma importanti ħafna. Il-kap tal-oppożizzjoni Bernard Grech irrid l-intħil tal-politiku dwar deċiżjonijiet jekk isir żvilupp fuq art verġni. Dan minflok deċiżjoni mill-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar. Wara li Gvern Nazzjonalista permetta li art verġni daqs is-Siġġiewi ma tibqax parti minn żona ta' barra l-iżvilupp u bekk jista' jsir fuqha xi żvilupp, issa jrid li l-permess tal-iżvilupp jagħtih lill-politiku fil-Parlament. F'konferenza tal-aħbarijiet wara li Bernard Grech semma dan, waħda mill-kelliema f'isem il-Partit Nazzjonalista qalet li l-politiċi għandhom ikollhom il-poter sabiex jiddeċidu jekk isir żvilupp jew le f'art barra ż-żona tal-iżvilupp. Għaliex m'għandniex intuhom il-poter li jitkellmu għan-nies li tellawhom. Ġifieri se jgħaddu kollha għand il-Kamra tar-Rappreżentanti kollha qabel ma jgħaddu għand il-bord. M'għaddix nofs minuta li fil-konferenza tal-Partit Nazzjonalista din l-istess kandidata daret bħal pin-nur. Jista' jiġi ġifieri pereżempju jgħid alright ħanibnu għadi. Ma naħsibx li ħadd m'għandu jkollu l-poter fuq l-ambjent aħna Malta. Tant kemm aħna żgħar, tant kemm aħna art xkejkna li naħseb l-art hija l-iktar ħaġa prezzjuża li għandna. Taħseb li għandna nħallu bniedem jew kabinett ikollu dak il-poter fidejh. Imbagħad fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-kelliem tal-kap ikkonferma kemm Bernard Grech ma jista' jbiddel xejn għax huwa mdawwar b'żewġ galoppini li kienu wara d-deċiżjoni li art verġni tingħata għall-iżvilupp skont il-pjanijiet lokali fissati minn Gvern Nazzjonalista. Dak li huwa permessibbli llum jibqa' permessibbli. Bernard Grech ħatar lil Ray Bezzina bħala lit lemenija fl-uffiċċju tiegħu, dak li kien Chief of Staff ta' George Pulicino li taħtu saru l-pjanijiet lokali tal-2006 u fl-istess ministeru kien hemm Chris Chantar. Lil dan tal-aħħar Bernard Grech każlu bħala rappreżentant tal-Oppożizzjoni fuq il-bord tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA.